Il-Partit Nazzjonalista reġa' konferma li bl-iskema ta' tax credit li qiegħed iwiegħed mhux se jkunu qed jibbenefikaw dawk paga minima għaliex ma jħallsux taxxa. Dan filwaqt li l-Partit Nazzjonalista mhux ser ikun qiegħed jibgħat l-ebda ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa bħal dak li qed jirċievu n-nies bħalissa. Dan ikkonfermah għal darb'oħra id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus li meta mistoqsi dwar kemm ser jingħataw dawk paga minima. Waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Awtorità tax-Xandir, Kallus tenna li dan ser ikun forma ta' kreditu ta' taxxa u allura jingħata biss lil min iħallas it-taxxa. Meta niġu għal kreditu ta' taxxa, għad-domanda tiegħek, min jaqla inqas minn 20,000 euro fis-sena, Gvern Nazzjonalista mexxi minn Bernard Grech ser jingħata kreditu ta' taxxa ta' 10%. Min jaqla mbagħad minn 20,000 sa 40,000 ser jaqla kreditu ta' taxxa ta' 5%. Kien għalhekk li l-ġurnalista One News Colin Degwara li nnota id-deputat Ryan Kallus kien għadu kif ikkonferma li dak li jirċievu n-nies bħalissa jista' jkun l-aħħar ċekk li jirċievu. Bid-dikjarazzjoni li għamil tal-mistoqsija dwar it-tax rebate, għadek kif ikkonfermajt li jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja dan jista' jkun l-aħħar ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa li qed jirċievu bħalissa persuni paga minima. Dan kien ikkonfermat ukoll minn Bernard Grech innifsu li meta mistoqsi dwar it-tax credit li qed iwiegħed ukoll stqar kif dan ser jibbenefika minnu biss minn iħallas it-taxxa u għalhekk dawk paga minima huma esklużi minn din l-għajnuna. Fuq il-weda tiegħek tat-tax credits saqsejtek m'għandix taqsam ma' trasport. Il-tax credits ovvjament ikun intiżi għal min ikun qed iħallas it-taxxa. Għal dawk li ma jħallsux taxxa għandna aktar inċentivi speċjalment fejn jitlu x-xiri ta' proprjetà.